Il-pakket records ta' fondi Ewropej li nnegozja b'suċċess il-Gvern mal-Unjoni Ewropea għal 7 snin li ġejjin se jfisser aktar għajnuna lis-settur agrikolu. Dan u kliem il-bidwi u raħħal Silvana Bela li qasam femtu ma' One News dwar l-investiment massiċ li hemm iddedikat għas-settur li jaħdem fih. Fil-fatt fit-tnedija tal-programmi operattivi marbuta mal-fondi Ewropej li ammontaw għal 2.2 biljun euro ġi spjegat li s-settur agrikolu għandu dedikati għalih investiment ta' 167 miljun euro. Silvana Bela li huwa sit ta' razzett tal-baqar qal li l-fondi se jgħinu għal provvista u l-ħażna tajba tal-ikel f'dan il-perjodu ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Ikkummenta wkoll li dan il-fond se jkun qed jgħin biex raħala u bdiewa jixtru makkinarju aktar sostenibbli, se jgħin ukoll biex aktar żgħażagħ jitlu f'dan is-settur. Għajnuna li tgħin ħafna l-bdiewa, il-miżura 4.1, Alla ħares ma kienitx għax ma konniex naslu fejn wasalna. Jalla tiqpa dejjem għaddejja hawnhekk. Għajnuna tgħinna ħafna, importanti li jkollna ħafna lila. Apparti razzett tal-bejjem, Silvan u familtu għandhom ir-raba li fih jiżraw il-patata. Fil-fatt ta' kull sena huma jesportaw aktar minn 250 tunnellata ta' patata Maltija lejn l-Olanda. Il-manteniment tal-produzzjoni u tar-razzettu l-liqi ikollu bżonn manutenzjoni u makkinarji kbar apposta u l-fondi Ewropej iservu ta' spalla finanzjarja għalihom. Biex tirranġa ir-razzett u l-affarijiet tiegħek għall-eksport għal kollox u tara x'ikun hemm bżonn tagħmel biex tiġi iktar il-qudiem, biex nimxu iktar il-qudiem. Hawnhekk nagħmlu ħalib, patata għall-eksport u laħam, ċanga. Apparti mill-fondi Ewropej, ir-raħala u bdiewa Maltin u Għawċin jibbenefikaw ukoll minn fondi nazzjonali li ta' sikwit joħroġ il-Gvern permezz ta' skemi finanzjarji differenti.